Bernard Grek ma kienx jaf iwieġeb dwar il talba tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-fast ferri minn Għawdex jibda jieqaf Post fejn mux ċentru ta' popolazzjoni bħalma u ma posti jitohra bħal kottonera u l-belt. Iżda meta mistoqsi minn One News dwar id-dettalji wara din it-talba li naddet fi prezentazzjoni dwar it-turizmu mill-partit li meċi, Bernard Grek deri s-summat. Saħan sitra spiċċa jiejdinna li kien weġibna me askinadu indirizza l mistuqsija taħna. Uwa kim mistuqsi speċifikament jekk il partit nazjonalista u xiet li jkun il-fast ferri minnaw għal-belt li jibda waqfa f-bahar iċċaq. Ina finu jieġbek, għannik lek, għannak tar. Ma spiegajt li l-istess wahda li il-belt valletta. Għannak tar, anke inizjattiv. Ma tafx ta' evazjoni tal-mistoqsija minnaħa ta' Bernard Grek u r-refjut kontinu li għati dettalji dwar talba li għamelu stess u l partit li meċi, il-ġurnalista għan News innota n-nuqqas ta' Bernard Grek dwar talba li għamelu stess. Kina fejn Grek spiċċajajt li mux serjati izjad dettalji dwar din it-talba dwar il-fast ferry. Danal kem pompa li ma bħala ġmilu jtenni li għandu ħafna iddijat maħsuba għas-settur ta' turizmu u li l-Partit Nazjonalista dwarom i rapport. Iżda meta mitlupju s sostanzja l-rapport dwar turizmu Bernard Grek id-degradax għal-lista ta' kunċetti proposti flajru u bit-tweġiba sinonima mal eks Simon Buzuttil għal il biss li d-dettali ser jajduwom aktar il-qoddim. Minix senajd l aktar dettali, dawk id-dettali. Għalale, għalale. din le. Għedin joħorġu għalli. Għedin rapport inton. Għalli rridu natu aktar dettali. Il-fast ma taftu eġibni, dr. Grey. Propju, għahna senkun. Proposta ta'